Għaqdiet volontarji jistgħu jibbenefikaw minn għajnuna finanzjarja tal-Gvern biex fost oħrajn jikkollaboraw ma' qdiet barranin u jattendu konferenzi u laqat brabta mas-settur tagħhom. F'konferenza tal-aħbarijiet fis-sede ta' din l-Art Ħelwa fil-Belt, il-Ministru għall-Inklużjoni u Volontarjat Giulia Farrugia ħabbret il-budget tal-fond tas-soċjetà huwa ta' 200,000 euro, żieda ta' 50,000 fuq is-snin ta' qabel. F'10 snin mit-tnedija tal-fond laqdiet irċevew bejniethom mal-1,500,000 euro. Il-President ta' din l-Art Ħelwa Patrick Kalleja qal is-sena l-oħra laqda li tmexxi bosta siti storiċi fosthom torrijiet u kappelli se tattendi għal konferenza li tagħti vuċi għal ħarsin tal-wirt kulturali Ewropew. Qed nieħdu ħsem attiv fid-deċiżjonijiet li jittieħdu f'ċertu deċiżjoni li jaffettwaw lil Malta. Imma wkoll hemm proċess li pereżempju issa qed jużaw il-kultura bħala għodda soft power għal skopijiet diplomatiċi. Interess ta' pajjiżna li nkunu preżenti f'dawk tip ta' qdiet u konferenzi. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia fakret li f'Malta un kważi 2000 għaqda mhux governattiva, spjegat li fl-aħħar mill-aħħar dawn l-għajnuniet igawdu minnhom in-nies b'aktar proġetti fil-komunità. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Paċ Paraskandolo saħaq li dan il-fond mhux biss kontribuzzjoni finanzjarja iżda jagħti opportunitajiet il laqdiet barra il-pajjiż. Kull applikazzjoni sottomessa tista' tieħu sa massimu ta' 6,000 euro li jistgħu jkopru sa massimu ta' 80% tal-ispejjeż eliġibbli.